Minkejja l-aġenda dwar migrazzjoni, is-suq diġitali u d-difiża, l-attenzjoni ta' bosta fis-summit tal-Kunsill Ewropew kien fuq in-negozjati ta' Brexit, fejn għalkemm it-triq għar-Renju Unit hi l-barra mill-Unjoni Ewropea, il-Prim Ministru Ingliż Theresa May saħqet li għas-sena u nofs li ġejja ir-Renju Unit se jibqa' kommess li jagħti sehmu l-iktar fl-oqsma tas-sigurtà u d-difiża. Id-diskors ta' May f'dan is-summit kien deskritt b'mod pożittiv mill-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. Well, I think it was quite a constructive speech that she delivered. She made her case in a very eloquent manner. But I believe it hasn't really changed anything from before that. To be honest, I think it was her best performance yet, in the sense that it conveyed a warm, candid and sincere appeal that she wants progress to be made, that she has moved in her position. So I think that was appreciated. Minkejja dan ma ġiex irrapportat progress sinifikanti dwar Brexit u fis-summit li jmiss f'Diċembru se jkun evalwat il-progress fin-negozjati fuq 3 binarji: il-kwistjoni tad-drittijiet taċ-ċittadini, ir-relazzjoni mal-Irlanda u l-obbligi finanzjarji tar-Renju Unit. May saħqet li pajjiżha mhux se jtemm il-kooperazzjoni tiegħu mal-Unjoni Ewropea f'Marzu ta' sentejn oħra. Intant dwar l-immigrazzjoni illegali, il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna kif il-peace għandu jinqasam bejn il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Il-kwistjoni hija li l-flus li s'issa sejrin għall-Afrika ġejjin nofshom 90 miljun minnhom mill-Italja. U ma jistax ikun li tkun pajjiż wieħed biss li jerfa' dan il-peace kollu. Fakkar kif pajjiżna fl-aħħar snin ma kellniex wasliet ta' immigranti, imma l-kwistjoni li tista' tinbidel mill-lejl għan-nar. Għalli meta titrażżan rotta bħal dik taċ-ċentru tal-Mediterran jinfetħu oħrajn bħalma qed jiġri fi Spanja. Innota kif l-Organizzazzjoni Internazzjonali għall-Migrazzjoni fost oħrajn qed tara li jkollha preżenza fil-Libja b'mod iktar attiv. Intant f'dan il-Kunsill tal-Mexxejja tal-Unjoni Ewropea kien irriaffermat il-punt importanti ta' preżenza u għajnuna Ewropea f'postijiet li minnhom jitilqu l-immigranti, bħal Libja u l-pajjiżi ġirien bħala soluzzjoni ewlenija għar-realtà tal-immigrazzjoni. Dan flimkien ma' miżuri oħra bħal ripatrijazzjoni u kooperazzjoni ma' pajjiżi oħra fl-Afrika imma anke ma' Turkija u l-Balkani.